Fil-katakezi li sejrin nirriflettu fuq għallum eżistijaj, sejjer nitkellem ma'kom fuq aspett li forsi diversi drabi tkellimt ma'kom, però ek fil-qalbtijie, fit-talbtijie nħossi li huwa aspett jibqa' dejjem relevanti, importanti u ma nixbaqat ninfasizza fuqu. Nixtieq nkellimkom eżistijaj mill-ġdid għal darb'oħra fuq it-talba tar-Rużarju u fuq il-qawwa ta' din it-talba tar-Rużarju li għanna bżon nduru li eżistijaj fil-kuntest internazzjonali li aħna qegħdin ngħixu u anka fil-kuntest lokali li aħna qegħdin ngħixu. Nispjega ruħi ftit aktar il qudiem. Nixtieq bħala punt ta' riferiment eżistijaj għal riflessjoni tagħna llum. Jekk nixtieq inżomm daqsxejn għal darb'oħra wkoll il-maħbub Ġwanni Pawlu T-tieni li kif nafu kien papa devot kbir tal-Madonna, papa li kien jemmen fil-qawwa tar-Rużarju, papa li lejn it-tmiem ta' ħajtu ħeġġeġ lill-Knisja sabiex tiskopri mill-ġdid it-talba tar-Rużarju. Fuq il-passi tiegħu eżistijaj dan l-appell li nixtieq nagħmel illum. Nixtieq indirizzah l-insara Kattoliċi b'mod partikolari. L-insara Kattoliċi għaliex lilhom ġie moti din il-grazzja li jarfu ir-Rużarju u l-qawwa tiegħu. Id-dinja u forsi min huwa mhuwiex sew fil-fidi Kattolika dan ir-rigal għadu marfux. Iżda jekk min għarfu u l-min natalu jagħtiq bis-sieq, x'nistennew li tagħmel id-dinja? Ejju ma nkunux aħna eżistijaj l-insara Kattoliċi li wara dan ir-rigal kbir li aħna għandna fit-talba tar-Rużarju, nkunu aħna stess illi nagħtu bis-sieq din it-talba. Il-Papa Ġwanni Pawlu T-tieni eżistijaj fil-bidu ta' ittra dwar ir-Rużarju Mqaddes, Rużarju Virginis Mariae, li kitbinna fl-2003 meta kien iddedika s-sena Rużarju, il-Papa kien qalinna illi bir-Rużarju aħna niksbu kotra ta' grazzi, daqs li kieku niksbuhom mill-idejn stess tal-Madonna. Edha fl-ewwel paragrafu ta' din l-ittra li huwa kitbinna. F'kelma waħda eżistijaj, hawnhekk il-Papa tieqgħet ir-Rużarju mal-persuna ta' Marija u bir-raġun kollu. Għaliex kull darba li aħna nitolbu Rużarju, aħna nkunu qegħdin mal-Madonna. U kemm hemm bżonn eżistijaj dan il-punt indaħlu ħafna fil-qalb tagħna. Aħna fit-talba ta' Rużarju nkunu ma' Marija, kif kienu l-apostli fiċ-ċenaklu. Fiċ-ċenaklu l-apostli kienu ma' Marija jitolbu. U l-Knisja eżistijaj sabiex tiġġedded titerġa' tkun ma' Marija fiċ-ċenaklu. U għalhekk it-talba ta' Rużarju jiġibet fuqna ħafna grazzi. Il-grazzi ta' tiġdid personali fil-fidi, il-grazzja ta' tiġdid tal-Knisja u l-grazzja wkoll ta' tiġdid tad-dinja fi Kristu. Ejjew ndaħluha f'qalbna, ejjew ngħiduha b'mod konxu lil nfusna. Ħalli niltaqa' mal-Madonna kull darba nitlob ir-Rużarju. Il-Madonna tistennini biex nitlob ir-Rużarju magħha. Il-Madonna tistennini biex inkun fil-preżenza tagħha. Ejjew verament nersqu b'dawn is-sentimenti reali, mhux emozzjonali, reali tal-fidi tagħna. Fl-istess ħin Ġwanni Pawlu T-tieni fil-paragrafu 39 ta' din l-ittra li semmejtilkom, jurina eżistijaj dwar il-qawwa tar-Rużarju li l-Knisja temmen fiha. Anka jekk forsi ma nisimgħux ta' spiss biex nirrikorru lejn il-qawwa tar-Rużarju fiċ-ċirkostanzi ta' ħajjitna. Il-Knisja tallimna li hemm qawwa partikolari fir-Rużarju. Isimgħu il-Papa x'jgħidilna. Il-Knisja dejjem attribwiet effikaċja partikolari lil din it-talba. Hija u tafda l-problemi l-aktar diffiċli lir-Rużarju, lit-talba korali tiegħu u l-prattika kostanti tiegħu. Xi żmien meta l-Kristjanità nfisha kienet tidher medda, il-ħelsien tagħha kien attribwit lis-seta ta' din it-talba. U Sittna Marija tar-Rużarju ġiet milquha bil-ferħ bħala dik li l-interċessjoni tagħha kisbet is-salvazzjoni. Illum minn qalbi nafda lis-seta ta' din it-talba, il-kawża tal-paċi u dik tal-familja. Mela Ġwanni Pawlu T-tieni eżistija jagħmilha ċara. Il-Knisja dejjem attribwiet effikaċja partikolari lil din it-talba. Ejjew nemmnu eżistijaj
li fit-talba ta' rużarju hemm din l-effikaċja partikolari. Hemm xi ħaġa partikolari fit-talba ta' rużarju. U x'inhi eżisti din il-qawwa partikolari tat-talba ta' rużarju? Ċertament mhijiex xi talba maġika, mhijiex xi qawwa maġika, mhijiex isa xi abrakadabra ir-rużarju, le. Nixtieq nispjegalkom il-qawwa ta' rużarju taħt 4 dimensjonijiet. L-ewwel qawwa hija l-qawwa tal-fidi. Għaliex fir-rużarju aħna nisprimu l-fidi tagħna f'Ġesu fl-imkien u permezz ta' Omna u Ommu Marija. U aħna nafu li l-fidi fi Kristu iġġib il-mirakli. Il-fidi fi Kristu tqajjem il-mejti mill-mewt. Il-fidi fi Kristu tfejjaq. Il-fidi fi Kristu teħles. Il-fidi fi Kristu iġġib ir-rebħa fuq il-mewt fuq id-dnub fil-ħajja tagħna. U allura eżistijej, ir-rużarju huwa espressjoni tal-fidi tagħna f'Ġesu. Bżejjed naraw il-mirakli li għamel Ġesu kif naraw kważi dejjem qabel jitlob il-fidi. U allura meta aħna fir-rużarju qegħdin nagħmlu dan il-fidi eżistijej, il-mulej wieġeb. Aħseb wara meta nqisu li l-fidi tagħna qegħdin nħadnuha fil-fidi ta' Marija. Dik li fil-ġrajja ta' Kana emnet li Ġesu se jagħmel xi ħaġa. Ir-rużarju huwa talba ta' fidi, huwa espressjoni tal-fidi l-isranija tagħna. It-tieni punt eżistijej għaliex nemmel ir-rużarju huwa talba qawwija, għaliex ir-rużarju huwa grazzja ġdida ta' Pentekoste. Kif diġà semmejt fil-bidu, meta nitolbu rużarju aħna nkunu maqudin mal-Madonna kif kunu l-apostli fiċ-ċenaklu. U fiċ-ċenaklu huma rċevew l-Ispirtu Santu. U meta nirċievu l-Ispirtu Santu, hemmhekk iseħħu il-mirakli tiegħu, hemmhekk iseħħ il-fejqan tiegħu, hemmhekk iseħħ il-frott tal-Ispirtu, hemmhekk iseħħ il-ħidma sopranaturali tal-grazzja. Allura eżistijej bir-raġun kollu fir-rużarju hemm effikaċja partikolari. Għaliex laqda ma' Marija fit-talb twassalna biex nirċievu l-Ispirtu Santu, hekk kif ġara wkoll Eliżabetta. Meta Eliżabetta iltaqet mal-Madonna, Eliżabetta timtela bl-Ispirtu Santu u l-mulejja tiegħha daw l-warfien dwar Marija. U allura tgħid ħinja dik li emnet kull ma bagħad jgħidilha l-mulejja. L-Ispirtu permezz ta' Marija, fil-preżenza ta' Marija, jarra fil-Eliżabetta il-misteru ta' Ġesu u l-misteru ta' Marija. U allura iva, eżistijej, it-talba ta' rużarju hija grazzja ta' Pentekoste ġdid fil-ħajja tagħna. It-tielet punt eżistijej tal-qawwa ta' rużarju tinsab fil-persuna tal-Madonna li kif diġà qed qiegħda maquda magħna. U l-persuna ta' Marija eżistijej hija l-Immakulata Kunċizzjoni li fil-ktieb ta' Apokalissi naraw is-sinjal kbir tal-mara li qed toħodha kontra d-dragun. Din il-mara li fuq kollox tirrappreżenta l-Knisja, imma anke b'mod analoġiku kif jgħid Sant Ambroċ Marija hija ġbija tal-Knisja. Lura b'xi mod anke nistgħu nilbħu hawnhekk ġbija ta' Marija. Marija li toħodha f'attakk konfront kontra Satana kif jgħidilna Ġwanni Pawlu Tieni fl-eluq tal-enċiklika tiegħu Evangelium Vitae, il-Vanġelu tal-ħajja. Hemmhekk huwa jagħlaq b'dan l-immaġni apokalittika li l-mewt u l-ħajja jitqabdu kontra xulxin, il-ħajja f'Marija l-mewt f'Satana. U dan l-attakk l-ewwel qabel kollox huwa kontra l-Madonna. Għal daqstant fit-talba ta' rużarju ma' qudiem ma' Marija aħna noħorġu rebbieħa fuq il-qawwa ta' dlamijiet, fuq is-seta tal-ħażin. Il-ħames punt eżistijej, ir-raba' punt skużawni li nara għaliex hemm din l-effikaċja, din il-qawwa partikolari fit-talba ta' rużarju għaliex it-talba ta' rużarju huwa t-talba ta' ċkejknin. Huwa t-talba ta' minnu ċkejken, huwa t-talba ta' minnu umli, huwa t-talba ta' minnu superf. Iċkejknin biss jaslu jitolbu rużarju u rużarju mill-qalb. U din nistgħu naraw eżistijej fis-simbolizmu ta' David. Fl-Antik Testament David xkejken illi joqtol lil-Gulija bl-iżbandola u 5 ċakiet. Is-simbolizmu tal-iżbandola l-żminijiet eżistijej huwa l-kuruna ta' rużarju. Il-5 ċakiet huma l-5 posti ta' rużarju. Però mhix l-iżbandola u ċ-ċaka fi anfisha li għandha l-qawwa li toqtol il-Gulija, is-simbolu tal-ħażen, l-għadu l-kbir tagħna x-xitan. Imma propju hija l-iżbandola u ċ-ċakiet fidejn David, fidejn ċkejken. David prova jmur bl-armatura qabel, hekk rid jibgħatu Sawl. Imma David dik neħħiha ma kienitx il-qawwa li huwa kellu sabiex jista' jikkumbatti u jiġġieled. Rid jiġġieled biċ-ċkunija tiegħu u bodda f'qajra. Hekk eżistijej
Ek, eżistijaj, irridu jagħmlu ċkejknin fil-Knisja, iċkejknin fis-Salt Natalla. Li jaqbdu l-kuruna u l-izbandola li x'fidejhom fi ċkejknin fil-fqar din il-qawwa ta' Rużarju sejra toħroġ. Għalhekk eżistijaj naraw li anke l-Madonna fid-diritt tagħha tan dravi tażel jew tfal jew adulti però li għandhom qalb vera ċkejkna, qalb li jafdaw il-lom tagħhom, qalb li jafdaw il-preżenza materna, illi biċkunija u s-sempliċità kollha huma jerbħu l-ħażen mhux b'affarijiet ta' barra minn hawn, imma biċkunija bil-qawwa tat-talba ta' Rużarju.